fl-isem tal-Missier u tal-Iben u tal-Ispiritu Santu. Amen. Il-grazzja ta' Sidna Ġesu Kristu, l-imħabba tal-Alla u l-għaqda fl-Ispiritu Santu dawn ikunu magħkom il-koll. Nagħtikom merħba, nilqakom hawnhekk dan is-santwarju ta' Marija. Sejjer niċċelebraw dil-Ewkaristija llum hija ġurnata ferjali. Nistedinkom sabiex tagħmlu l-intenzjonijiet għal min inti tixtieq b'mod partikolari titlob. Min-naħa tiegħi se noffri l-Qudiesa għal-Ruħ Anġlu Mifsud u ċensu Vella. U biex ikun jistħoqilna, biex nkunu denji li nisimgħu u nirċievu l-Ewkaristija jew ngħidulu Ġesu għejna u waħfrilna. Inti triq vera li twassalna għalant Alla il-Missier mulej ħnina. Inti l-verità li tmexxina lejn il-ġid eternu dejjem Kristu ħnina. Inti lena ta' dawk qaddisin fis-sema mulej ħnina. Iħenna għalina Alla li jista' kollox, jaħfrilna dnubietna u jwassalna għal ħajja ta' dejjem. Nitolbu. O Alla, inti taqqat il-fidili tiegħek fl-imkien bil-femmijiet kollha tagħhom u tiġborhom rieda waħda bejniethom. Għamel li l-poplu tiegħek ikun jħobb il-preċetti tiegħek u jixtaq il-ġid li inti twedu biex fost il-ħafna tibdil ta' din id-dinja il-qlub tagħna jibqu fis-sod fejn hemm tas-sewwi lena. Bibnek Ġesu Kristu Sidna li hu Alla u miegħek jgħix wisaltan fl-imkien mal-Ispiritu Santu għal dejjem ta' dejjem. Qari mit-tieni jittra ta' San Pawlu Apostlu lit-Tessalonkin. Pawlu u Silvanu u Timotju lill-Knisja tat-Tessalonkin li hi falla missierna u l-mulej Ġesu Kristu. Il-ġustizzja u slim lilkom minn Alla l-Missier u l-mulej Ġesu Kristu. Aħna għandna dejjem niżżoħħar lil Alla, ħuti, minħabba fikom u hekk jixraq, għax il-fidi tagħkom qiegħda tikber fuq li tikber u qiegħda toktor fostkom il-koll l-imħabba li kull wieħed minnkom għandu għall-ieħor. Għalhekk aħna stess niftaħru bikom fil-knejjes ta' Alla għas-sabar tagħkom u għall-fidi tagħkom fil-persekuzzjonijiet u d-dbatijiet kollha li intom għaddejjin minnhom. Minn dan jidher il-ħaq ġust ta' Alla. Ħalli bekk tkun tixirqilkom is-saltna ta' Alla li minħabba fiha qegħdin dbatu. Għalhekk aħna dejjem nitolbu għalikom li Alla tagħna jagħmilkom denji tas-sejħa tiegħu u jagħmel li bil-qawwa tiegħu isseħħ kull rieda tajba tagħkom għal ġid u kull ħidma tal-fidi tagħkom. U hekk l-isem ta' Sidna Ġesu Kristu ikun igglorifikat fikom u intom fih skont il-grazzja ta' Alla tagħna u tal-mulej Ġesu Kristu. Il-kelma tal-mulej. Roddu ħajr lil Alla. Xandru fost il-popli kollha l-ġubijiet tiegħu. Xandru fost il-popli kollha l-ġubijiet tiegħu. Għannu lil-mulej għanja ġdida. Għannu lil-mulej fl-art kollha. Għannu lil-mulej birku ismu. Xandru fost il-popli kollha l-ġubijiet tiegħu. Ħabbru minn jum għal ieħor salvazzjoni tiegħu. Xandru fost il-ġnus is-sebħ tiegħu. Fost il-popli kollha l-ġubijiet tiegħu. Xandru fost il-popli kollha l-ġubijiet tiegħu. Għax kbir il-mulej
ta' min ifaħru ħafna, tal-biża' aktar mill-Allat kollha. Għax kollha fruha l-Allat tal-popli, Jahwe u li jagħmel is-smewiet. X'għandru fost il-popli kollha l-ġobijiet tiegħu. Inqumu għall-Evanġelju. Alleluja, alleluja, alleluja. In-naċ tiegħi jisimgħu leħni, jgħid il-mulej, u jiena narafhom u huma jimxu warajja. Il-mulej ma'kom. Qari mill-Evanġelju skont San Mattew. Dak iż-żmien Ġesu beda jitkellem u jgħid: ħażin għalikom intom il-kittiba u l-Fariżej u ċuħ boħra, intom talqu s-saltna ta' smewwiet għall bnedmin u la intom ma tidħlu fija u lanqas tħallu lil ħadd ieħor li jkun irrid jidħol. Ħażin għalikom intom il-kittiba u l-Fariżej u ċuħ boħra, intom taqsmu l-ibħra u dduru d-dinja kollha biex iddawru bniedem għal reliġjon tagħkom u meta tiġbduh għal magħkom tagħmluh bniedem ħaqqu l-infern darbtejn aktar minnkom. Ħażin għalikom mexxejja omja, intom tgħidu jekk wieħed jaħlef bis-santwarju il-ħalfa ma toġġ, imma jekk jaħlef bid-deheb tas-santwarju ikun jgħod. Boloħ u omja. X'inhu l-aqwa, id-deheb jew is-santwarju li jqaddes id-deheb? Tgħidu wkoll jekk wieħed jaħlef bl-artal il-ħalfa ma toġġ, imma jekk jaħlef bl-offerta ta' fuq l-artal ikollu irott. Ja omja, x'inhu l-aqwa, l-offerta jew l-artal li jqaddes l-offerta? Mela, min jaħlef bl-artal ikun jaħlef kemm bl-artal u kemm bli jkun hemm fuqu. U min jaħlef bis-santwarju ikun jaħlef kemm bis-santwarju u kemm b'min jgħammar fih. U min jaħlef fuq is-sema ikun jaħlef kemm bit-tron ta' Alla u kemm b'dak li hemm fuqu. Il-kelma tal-mulej. Għodu bil-qeda. Din is-silta tal-Vanġelu ħut il-eżies. Biex wieħed jifhimha sew, irrid ħafna ħin, ħafna. Għax hija silta. Ġesu qed jorbot id-drawwiet tal-Lut mat-tagħlim tiegħu, qiegħed jagħmel juri id-differenza. Id-differenza qiegħda li mhux dak li hu estern, dak li huwa mill-barra, imma minn ġewwa. Id-differenza qiegħda li inti tkun sinċier, lejali miegħek innifsek u mal. Ħan jieħdu l-eżempji. Qed jgħidilhom dawn żewġ kwalitajiet, żewġ gruppi ta' nies, kittiba u Fariżej. Min huma l-kittiba? L-kittiba kienu grupp ta' nies li x-xogħol tagħhom kienu li jikkupjaw l-iskrittura. Dakinhar ma kienx hemm magni tal-istampar, kollox bl-idejn. Allura il-kodba mqazza biex inti jkollok ktieb li minnu tista' taqra u tgħidi din il-kelma tal-mulej, mhux kulħadd kien ikun jistaqbad jikteb u jikkopja, le. Kien hemm grupp ta' nies ippreparati għal dan ix-xogħol. Bit-tokka, bil-klamar, jiena rajt banek għad baqa' jeżistu bil-klamar fejn ibillu t-tokka u jiktbu. Kien xogħol l-aktar dettaljat u metikolus. U Alla ħares tieħu xi żball fl-ikkopjar
Għax il-kelma tal-Alla ma jistax ikun fija żbaljej, mhix ċajta ta'. Ma nistax ngħid jien il-kelma tal-mulej u jed hemm l-iżbaljej. Nkella mhix kelma hekk kienu jirraġunaw. Dan biex juru dejjem rispett lejn il-kelma ta' Alla. U sin kienu jgħalqu l-ktieb, anzi rromblu u jpoġġuh fil-ħażna, kien ikun hemm id-dawl ixel qudiemu. Bħalma ħnana dejjem id-dawl quddiem is-sagrament, għax hija l-kelma ta' Alla. Issa dan ix-xogħol mhux kulħadd seta' jagħmlu, kien hemm gruppi ta' nies jagħmlu taħriġ, jagħmlu l-eżami biex ikunu jistgħu x-xogħol tagħhom ikun jikkupjaw minn ktieb għalli u xin ikunu jikkupjaw b'dik l-imħabba u b'dik id-devozzjoni ta' mhux tfexfejx. U dan taf xuri ħut il-eżies, taf xurej kemm għandu jkollna rispett meta nitellgħu hawnhekk naqraw il-kelma tal-Alla ta'. Dan post għaddejs. Mhux kulħadd jista' jitla' hawnhekk jaqra, hekk għaddoċ. Iktar u iktar ħanejda lil-bies. Morru t-tiġijiet. Titlaw minn hawnhekk taqra il-kelma tal-Alla. Ma tistax tipproklama il-kelma tal-Alla b'dik il-maniera. Il-kelma tal-Alla tibqa' għal dejjem. Il-kelma tal-Alla dawl, il-kelma tal-Alla għasel, il-kelma tal-Alla xapla. Dan ma kellix jaħseb li ngħidulkom ta', imma titla' minn hawnhekk jew post għaddejs forsi qatt ma jkollok preparazzjoni ta' xejn jew taqra l-kelma tal-Alla. Anzi, propjament il-Malti fqejr, proklamare, ix-xandar il-kelma ta' Alla. Qed inwassal aħbar inxandara. Tagħmel differenza, naqra l-gazzetta jew ktieb. Ma dan le. Difatti anki hawnhekk quddiem il-kelma qari mill-Evanġelju skont San Mattew hawn salib qudiemu biex aħna nagħmlu salib żej u nagħmlu fuq moħħna, fomna u sidirna. Ifisser nżomm il-kelma tal-Alla inxandara u nżomma f'qalbi nozza, hekk ifissru daw it-tliet tislaleb. Titla' taqra minn hawnhekk. Dak hemm korsijiet apposta. Insomma, issa dawn il-kittiba ix-xogħol tagħhom kienu li jiktbu jikkupjaw il-kelma ta' Alla. Kienu gruppi. Issa dawn il-Fariżej imbagħad disgrazzjatament għax aħna bnedmin u x'hekk fil-ħajja tagħhom. Allura Ġesu issa għawu s-serjetà jiftħilhom għajnejhom u jgħidilhom u jgħid kelmiet qiebsejn tafawx. Ħażin għalikom. 4 darbiet użata dejn. Ħażin għalikom u ċuħ boħra. U ċuħ boħra. Imbagħad jgħidilhom għaliex. Ngħid l-ewwel waħda biss u nikkonkludi. Talqu s-saltna ta' smewwiet għall-bnedmin għax kienu jippreżentawlu mill-liġi tqila tagħhom. U trid tosserva u kif tmur funerali mniġġes u kif tmur is-sewq ma tax ma minn messejt trid tidħol tinħasel u trid issowm u nhar ta' sibt kemm timx tqejla l-liġi, tagħmlu l-liġi tqila għall-bnedmin. Ma tarax qalilhom. La intom ma tidħlu fija u lanqas tħallu lil ħadd ieħor li jkun irid jidħol x'waħda dejn. La intom u bil-problemi u bid-diffikultajiet u bil-ħafna liġijiet u sottoliġijiet u preċetti tagħkom ma jkunux jistgħu jidħlu. Ejjew bil-Ġesu nitolbuh dal-għodu ta' biex inkunu magħna nfusna sinċiri. Inħobbuh f'qalbna. Anke meta kultant ikollna bżonn nieħdu deċiżjoni ftit ibsa neħduha
imma l-liġi tal-mulej meta neħduha sabiħ tħalli fina il-paċi tal-qalb. Inqumu bil-wifqa. Nitolbu ħuti lill-mulej Alla tagħna sabiex jenna naqduh bil-qdusija, sabiex il-Knisja tkun għaddejja umli u koraġjusa tal-verità li tħabbar bil-ħeġġa u tistenna bil-paċenzja. Nitolbu sabiex id-dinja taraf iżżomm il-bot mill-idoli li qed jassruha u tifhem il-kelma ta' Kristu. Nitolbu sabiex daw kollha li qed ibatu bl-aħtija joffru lill-Alla id-batijiet tagħhom għas-salvazzjoni tad-dinja. Nitolbu għal dawk li għalihom qegħdin noffru dan is-sakrifiċċju u għall-erwieħ tal-purgatorju biex tagħtihom il-mistrieħ ta' dejjem. Nitolbu għall-art imqazza ħuti l-eżjesta hemm serjetà kbira, inkwiet kbira għaddej, gwerer kbar, kulħadd iħeddet kemm jiflaħ. Nitolbu s-Sinjur Alla biex imiss il-qlub ta' dawn in-nies ħalli jindunaw li għandhom iwaqqfu l-armi tal-gwerer u l-mibeda. Nitolbu dawn it-talbit mulej nofruhomlok permezz ta' ommok u Omna Marija int li tgħix bis-Saltan għal dejjem ta' dejjem. Nbirek int mulej Alla ikun joġob l-Alla l-missier li jista' kollox. Il-qammulej l-offerti għas-sakrifiċċju mwaqqaf bordni tiegħek u kompli fina l-emil ta' fidwa billi tqaddisna b'dawn il-misteri tas-sema li aħna qegħdin niċċelebraw bi Kristu Sidna. Il-mulej magħkom. Nerfaw qlubna l-fuq, nidżu ħajr il-mulej Alla tagħna, sewwa u xieraq ta' sew mulej Misser Qaddis, Alla ta' dejjem li tista' kollox, tajjeb u taġi tas-salvazzjoni tagħna li dejjem u kullimkien inroddulek ħajr. Għax int fil-ħnina tiegħek hekk ħabbejt id-dinja li battilna lil-ibnek il-waħdini biex jifdina u ridtu jsir bniedem bħalna f'kollox minn barra d-dnub. Biex hekk tħobb fina dak li ħabbejt fih. Bl-ubbidjenza tiegħu ksibna mill-ġdid id-doni li konna tlifna bid-diżubbidjenza tagħna. Għalhekk mulej aħna wkoll mal-anġli u l-qaddisin infaħru u ntennulek bla qeda Qaddis. Mulej Alla tal-eżerċiti. Osanna fil-ola. Qaddis tas-sew int mulej, inti l-għajn ta' kull qdusija. Qaddes għalhekk nitolbuk dawn l-offerti bil-barka tal-Ispirtu tiegħek biex isiru għalina l-ġisem u d-dem ta' Sidna Ġesu Kristu li meta kien se jingħata biex minraj fil-bati għal-ħobs radlek il-ħajja qasam tal id-disċipli tiegħu u qalilhom ħudu u kulu il-koll
minn dan, għax dan huwa ġismi li jingħata għalikom. Ekk ukoll wara li klaħħal kalċire ġarad bil-ħaj, tali disċipli tiegħu u qal, ħudu biex orbu minnu il-koll, għax dan huwa l-kalċi ta' demmi tal-patt il-ġdid li jibqa' dejjem, id-dem li jixxerret għalikom u għall-bnedmin kollha għall-maħfra tad-dnubiet. Għamlu dan f'tifkira tiegħi, Sinjur tiegħi u Alla tiegħi. Dan hu il-misteru tal-fidi inħabbru. Għalhekk aħna nagħmlu dan tifkira tal-mewt bil-qawmin ta' Sidna Ġesu Kristu, nofrulek mulej il-ħobs tal-ħajja u l-kalċi tas-salvazzjoni u nroddulek ħajra xogħbok tilqana hawn quddiemek biex naqdukom miċ-ċokon tagħna nitolbu li l-Ispiritu Santu jaqgħadna f'ġisem wieħed lilna li nieħdu sehem il-ġisem u d-dem ta' Kristu. Ftakar mulej fil-Knisja tiegħek imxerda mad-dinja kollu u taqaf l-imħabba flimkien mal-Papa Franġisku, mal-Isqof tagħna Anton u mal-Ministri tiegħek kollha. Ftakar ukoll fħutna li raqdu bit-tama tal-qawmien fil-qaddejja tiegħek Anġlu Mifsud u Ċensu Vella. Daħħalhom quddiemek fid-dawl tas-seb tiegħek. Ħenna rina l-koll nitolbuk. Għati lilna wkoll il-wirt tal-ħajja ta' dejjem flimkien mal-Verġni Mqazzom Alla Marija, ir-raġel tagħha San Giuseppe, l-Apostli, San George Preka u l-qaddisin kollha li jgħixu fil-ħbiberija tiegħek sa mill-bidu tad-dinja. Għamel li magħhom infaħru u nsebħu Ġesu Kristu ibnek, bi Kristu, ma' Kristu u fi Kristu. Jingħata lilek Alla Missier li tista' kollox flimkien mal-Ispiritu Santu kull ġieħ u glorja għal dejjem ta' dejjem. Ejjew inkomplu nitolbu kif għallimna u ridna nagħmlu li ben ta' Alla għas-salvazzjoni tagħna flimkien missierna tiġi salvnati. Aħfrinna d-nubiet. Eħlisna nitolbuk mulej minn kull deni, għatina fit-tiba u ħnina tijek il-paċi fi żminna biex inkunu ħilsa dejjem mid-dnub u mħarsa minn kull inkwiet aħna u nistennew u nittamaw il-għena u l-midja tas-Salvatur tagħna Ġesu Kristu. Mulej Ġesu Kristu li jgħid l-Apostli tiegħek inħallilkom is-sliem, nagħtikom is-sliem tiegħi, la tħares lejn dnubietna, iżda ħares lejn il-figli tal-Knisja tiegħek, għatija sliem u l-għaqda li jien trid fija, int li tgħix u s-saltan għal dejjem ta' dejjem. Il-paċi tal-mulej tkun dejjem magħkom. Għatu il-paċi lil xulxejn, il-paċi magħkom. Il-ġisem flimkien mad-dem. Ngħidu flimkien ħaruf ta' Alla. Danu Ġesu il-ħaruf ta' Alla li jneħħi it-tnub tad-dinja. Jien aħna dal-għodu mistiedna għal din l-ikla ta' dan il-ħaruf. Ma jistħoqlix.
Jew ngħidu flimkien it-talba marbuta mal-Ewkaristija li tqarbilna ta' Sant'Injaċċju ta' Loyola. Ruħ ta' Kristu għaddisni, ġisem ta' Kristu salvani, dem ta' Kristu ħeġġiġni, ilma tal-kustat ta' Kristu aħsilni, passjoni ta' Kristu Ġesu ħanin ismani, fil-pjagi tiegħek aħbini, tħallini qatt ninfiret minnek mill-għadu ħażin ħarisni, fis-sija ta' mewti sejjaħli il-qani biex mal-anġli u l-qaddisin tiegħek infaħrek għal dejjem nitolbu. Ħenna għalina mulej u għatina fejqan sħiħ fit-tiba tiegħek għamel li aħna nkunu fidili lejk sal-aħħar u li nsiru noġbuk f'kollox bi Kristu Sidna qabel immorru ħanselmu lill-Madonna. Slim għalik Marija bil-grazzi mimlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa u imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Slim għalik Marija bil-grazzi mimlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa u imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Slim għalik Marija bil-grazzi mimlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Madonna ta' Pinu Sultana tal-Familja, ħarstek fuqna dejjem żomm il-mulej magħkom. Iberikkom Alla li jista' kollox il-Missier u l-Iben u l-Ispirtu is-Santu. Amen. Morru fil-paċi ta' Kristu.